inawwet minħabba problema għandurija, problema ta' droga li waslitu f'tarf kważi tal-mewt u kien nista' Mount Carmel u fajna nerġgħu nindu hemmhekk għax pezz li ħriġnieh u kellna xi karti biex jekk jerġgħu il-mażin nerġgħu ndaħluh. Għamilna xi karti wkoll mal-avukat biex tajnihom l-access tal-Pulizija tal-Ħamru u anke l-assa tal-Pulizija ta' Għazzabar. Ħejja qed jorqod barra triq, laqas ġifieri saqaf fuq rasu ma għandu, ġierbu ġilda, la jiekol u laqas u kważi laqas jorqod. Aħna kull ma nixtiequ huwa li jaqbdu fil-Pulizija u jieħduh l-istar fejn kien, però kooperazzjoni min-naħa tagħhom ma nsibux. Kemm mill-Assa tal-Ħamru u kemm mill-Assa għannejnilhom xi karti bl-avukat mill-Assa ta' Għazzabar. Laqas kuntattjawni li għalleklhom il-telefon number issa għaddew kważi naħseb xi tliet ġimgħat tagħna jekk mhux xi xahar. L-istat li għan jinsab fija huwa ta' miżerja, l-għata kollu jibnetijom, irqiq ħafna, ma naħsibx jimkien qasajja kif il-lum ma naqbux, probabilment nsibuh mejja ċimkien. U kol nixtieq kellna nirrikordu għall-ispettur Sandro Camilleri għax kien hemm xi nies li għaduna biex immorru għandu biex għall-għajnuna u sibna ħafna jgħinuna minn għandu. Nixtieq ukoll ngħid li laqqas kien għax ukoll ġabu fuq television meta qabduhom mejtin bil-ġuħ u raw kif għamluhom u mbagħad persuna tinsab f'dan l-istat miżerju laqqas biss jieħdu l-azzjoni immedjata. Dawn il-Pulizija wkoll li ma sibx operazzjoni magħhom meta mmorru ngħidilhom li rigward l-istat li qed jinsabu li nixtiequ naqbluh. Jiena m'għandix saħħa naqblu rigward lejn għandhom, però kull ma qalu li huma naqblu inti u jekk jiġi kun affaċċjat lejn naqblu nipprova nagħmel xi ħaġa, imma xejn ġew jgħidu li meta jiena bniedem ma niflaħx ukoll bis-saħħa tiegħi magħruta, ma nistax naqbad bniedem u nkaxxlu nqebdu għand it-tabib jew l-isfel jiena. Jiena bdejt il-rekord ngħid għand il-Pulizija biex il-ħejja nkunu nistgħu jgħaddu iwasslu li huma sal-isfel. Però il-kooperazzjoni minnhom ma ssibt assolutament xejn. Anzi, jisom u l-bieħ ħassejni. Flokset fuq li daqxejn biex jkun jistgħu tagħmlu għalina. U b'narna morna għall-ispettur Sandro Camilleri, peress li għalumna n-nisbieħ, għax veru se qed insibu għajnuna minn għandu u l-affarijiet jieħduhom bis-serjetà. Nirringrazzjah ħafna ta' xogħol li jagħmel magħna u nawguralu